Sittijiem biss il-bot mill-Istrina, il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka żaret il-kumpless sportiv bħal-Kirkop sabiex tassisti għall-aħħar preparamenti. Il-preparamenti għall-Istrina bdew ġmielhom minn wara jum ir-Repubblika bl-involviment ta' madwar 500 ruħ. Ittopjajna ftit mis-sena l-oħra law ġivina biddilna daqsxejn fejn is-sena l-oħra rajna li ma ħadimx. Nistgħu ngħidu law set sabiħ ħafna li set li żgur ħajaħdem għall-programm l-Istrina x'bħalma nafu nixtiequ aħna li l-Istrina tkun television show. Ma jonqossu koll ix-xogħol ta' ħafna volontiera li biħġarhom jaħdmu sabiex dan l-appuntament annwali li jgħin mijiet ta' familji li jesperjenzaw il-mart ikun jista' jsir realtà. Ovvjament l-Istrina u ħafna volontiera, anke l-kontratturi ġifieri jaħdmu iktar milli suppost hawnhekk u anke bħala spejjeż jiġifieri hawnhekk nippruvaw nżommu mill-inqas. Fi żjara tagħha l-President ta' tħajr lil ħaddiema tax-xogħol siewi li qed jagħmlu u l-importanza ta' avveniment bħal dan. Din is-sena wkoll hija ffirmat mal-50,000 karta ta' ringrazzjament li se jkunu qed tingħataw lil kull min se jagħmel donazzjoni. Tibda l-ansjetà xi ftit hux veru sakemm tqarreb il-ġurnata, imma jiena konvinta u għandi konvinzjoni kbira li l-poplu Malti Wawċi bħal dejjem jerġa' jkun ġeneruż. L-Istrina ser tixxandar fuq l-erba' stazzjonijiet One, PBS, Favorite u Net biex xandriet tal-aħbarijiet jkunu kollha fit-8 ta' filgħaxija. L-Istrina se tixxandar live fuq Facebook fuq il-paġna uffiċjali tal-Istrina.